Fil-Marina ta' Porto Maso tellet l-attività Fishing for Puttinu b'kollaborazzjoni ma' Mr. Fish, attività li rat is-somma tisbuq il-fuq minn 10,000 euro għal karità Bris Puttinu Cares. Għall-ewwel sessjoni tal-attività kien hemm 38 parteċipant, il-kol entużjasti ferm biex jwadbu xlief għall-baħar għall-ewwel messa. Wan jużar il-Marina ta' Porto Maso fis-sessjoni ta' wara nofsinhar fejn hemmhekk tkellem ma' Adrian Nelson mill-Malta Fishing School fejn kienet jgħallem l-itfal kif jippreparaw biex jistadu. Nippruvaw nibnu fuq il-futur. Aħna il-fishing għalina huwa sports, ġifieri llum nieħdu sehem anke competitions u events barra minn Malta bid-national team u fid-dover li intellaw il-ġenerazzjoni li jmiss għall-isports tagħna. Tkellimna wkoll ma' Stefan Borċ, organizzatur u sajjiet fejn ma nasaħaq kemm is-sajt u passatemp uniku għal kull min jipprattikah. U sadattant kien hawn sajjieda li ħadu gost anke fi spiritu sportiv, ġifieri kien hawn tfal flimkien mal-ġenituri tagħhom inqabad naqħud mhux ħażin Porto Maso, ġifieri dan kien dawk kollha li s'issadhom qatt ma prattikaw dan id-delizzju tas-sajt huwa delizzju sabiħ ħafna li jirrilassak u anke jaqtak mill-kumplament tad-dinja. Il-ħut kollu l-inqabad ġie rilaxxat lura fil-baħar.